Minkejja li għaddew mill-eżamijiet tagħhom u applikaw biex jibdew kors fl-MCAST li wassalhom għal Foundation Certificate in Computing, numru ta' studenti għadhom ma bdewx bil-lezzjonijiet minkejja li diġà għaddew ġimagħtejn minn sena akademika ġdida. Mawa News l-MCAST ikkonferma li madwar 50 student li japplika matul it-tieni sejħa li saret fit-8 Settembru li għadda se jkunu qed jibdew il-lezzjonijiet mill-ġimgħa d-dieħla. L-MCAST qal li dan id-dewmien kien riżultat tal-fatt li l-kulleġġ rid jimpjega lecturers ġodda. Fit-tweġiba li ngħata News jingħad ukoll li l-MCAST daħal f'arranġament ma' ta' istituzzjonijiet privati li fl-aħħar snin kienu jassistu lill-MCAST fit-taħriġ bajnuna mill-Unjoni Ewropea. News jinsab informat li apparti l-50 studenti li applikaw mat-tieni sejħa li saret, hemm ukoll mal-20 studenti li applikaw qabel is-sajf li għadda u wkoll għadhom ma bdewx bil-lezzjonijiet. Hemm ta' studenti oħrajn li jvarjaw minn korsijiet Foundation, Diploma u Extended Diploma li għalkemm dew is-sena akademika qatt mhux qed ikollhom il-lectures kollha. Intant, studenti oħrajn li jinsabu fit-tieni sena tal-Interactive Media fl-MCAST ilmentaw minn nuqqas ta' software speċjalizzat li jintuża għall-animazzjoni 3D u effetti oħrajn. Kemm inna nitħanna l-iskola u konna ħanibdew naħdmu fuqu qatt ma kien available għax meta provajna naċċettaw għalih dejjem jgħidilna li expired. Il-lecturers tagħna pratikament qegħdin jagħmlu minn kollox ovvjament għax anke huma stess qegħdin iħossu komdi li m'għandhomx x'jagħmluna minn dak is-suġġett tagħhom li jitgħallimna u mhux qed ikun available. L-istudenti qalulna li diġà kellhom mal-4 lezzjonijiet li matulhom m'għamlux prattika minħabba dan in-nuqqas ta' software.